Ola, qed nitkellmu fuq id-dawl ma tistax ma titkellimx ma' electrician. Isma, x'differenza hemm fl-installazzjoni tas-sistema tad-dawl li kienet issir jinna f'30 40 sena ilu għallum x'differenzi hemm? Fehm id-differenzi qabel kienu jgħaddu kollox surface u covered blinjam. L-lum il-ġurnata kważi kważi jekk ikollok wire kemm jidher il-klijent ħaj jibda jomos. L-lum qed nagħmlu kollox ġol ħaj, ġol ħitan. Naħdmu PVC conduit, anka qed ikun hemm ċert requirements l-lum il-ġurnata wkoll li nużaw tipi ta' conduit li jkun low smoke. Jekk ikun hemm gas ta' fire, itħaħel li joħorġu minnu jkunu ħafna inqas mill-oħrajn u jagħmel inqas sara għall-bniedem li jkun qiegħed hemm ġew. Apparti jekk il-sistemi qed jinbidlu naqgħu wkoll jekk tara minn l-entità elettriku, l-elettriku baqa l-istess, switch, bozza, għandek plakka, eżatt, minn dak il-lat ma nbidel xejn. Li nbidel il-mod kif qed naħdmu l-lum il-ġurnata iktar. Id-data daħlet kważi kważi parti integrali meta tgħaddi d-dawl. Tgħaddi d-data, ġifieri għandek data llum CCTVs, fire alarm, intruder alarm. Dawk żdiedu sostanzjali tista' tgħid. Ukoll il-mod kif qed naħdmu fid-DBs, fid-distribution boards, dik li kaxxa li jkollok wara l-bib ta' barra. Qabel konna naħdmu ħafna bl-MCBs, miniature circuit breakers. Illum eżatt is-salva vita u illum il-ġurnata qed naqilbu iktar għall-RCBOs. Hija taħdem bħala MCB u fl-istess ħin għandek is-salva vita wkoll. Salva vita hija l-RCD, għax salva vita hija ditta prattikament. Li tagħmel iż-żewġ funzjonijiet però għandek modjul wieħed. Ġifieri il-mod kif taqsam is-circuits fid-dar, pereżempju llum sinna nagħmlu ambient lighting għal fuq barra fejn ikollok pool areas jew inkella fuq but. Dawk tifridhom li tagħmlhom madwar ta' ġew biex ġeneralment dawk ikunu iktar prone li jkollok problemi l-qudiem fihom meta jidħol l-ilma. Allura qed ninstallaw daw it-tipi ta' devices fejn inti jekk m'għallek xi ġaħażina jinnaf anke għandek fridge m'għallek sara fi fridge jew water heater. Int filek dak is-circuit tal-water heater u l-komplement tad-darba qed taħdem. Prattikament l-lum il-ġurnata anke fejn qed jeħlu appartament li jkunu għall-kirien ara ħajjend. Dak li jkun jgħidlek isma' aħjar imorru xi ħaġa aħjar, inti ma tridx mallu xi ħaġa ħażina u ntfilu kull m'hemm il-klijent min qed jikrih. Baqa' dej jaħdem, imbagħad mort tara dik il-problema, solvej dik il-problema, arġa' jċalt id-device u bqaj taħdem normali. Taħseb fil-futur, għad jiġi żmien fejn anke l-wires jitilqu hekk. Jina ila ħafna nsaqsi u nitlob li mmorru għal-wireless. Nevvitaw dan itqattih kollu fil-ġebel. Imma. Isma' nistaqsik xi ħaġa importanti. Kif għandna dal-ħajt? Meta nkun post ta' proprjetà antika li qishek ma tistax tmissu daqshekk. Kif jiena x'irkontaddu l-wires? X'tagħmlu x'in is-sistema? Bil-paċenzja. Tittoqgħod tgħaddi minn bejn il-fili tara kif ħatata llum. Ħitan bħal dawn nippruvaw nikkonservawhom kemm jista' jkun. Xorti tagħmel protection ħabba l-cables, ma tistax tgħid tħalli sakemm ma jkunx xi cable speċjali li jkun armored u affajt minn dawn ma ġeneralment tittamillu protection ta' conduit ukoll li jisu.